Għanna bżonn noqogħdu attenti li bidli żgħar fil-mod kif ngħixu ħajjitna nevitaw ir-riskju tal-mart tal-qalb. Dan kien il-messaġġ li l-għaqda tal-istudenti tal-Mediċina ta' Malta l-MMSA pruvat twassal permezz ta' attività fil-kumpless Bay Street San Ġiljan u f'The Point f'ta' Sliema fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Qalb. Permezz ta' testijiet b'xejn ta' zokkor fid-demm, tal-pressjoni u tal-pis żejjed, l-istudenti tal-Mediċina pruvaw iqanqlu iktar kuxjenza pubblika biex iktar nies jażlu li jgħixu ħajja iktar b'saħħitha, bdieta aħjar u biktar eżerċizzju. Dan minn barra li saret ukoll kampanja informattiva kontra t-tipjib fil-waqt li f'The Point kien hemm ukoll il-Mobile Blood Donation Unit biex in-nies ikunu jistgħu joffru donazzjoni ta' demm. Tkellimna ma' Andrew Dimek, student tal-Mediċina u koordinatur ta' din l-attività. Din l-attività qed nagħmluha biex mart li jista' jiġi preventat, nippreventaw 50% tal-mortalità ta' Malta hija kkawżata minn mart tal-qalb u bekk jekk bil-mod mill-mod kif ngħixu l-ħajja tagħna ta' kuljum u imbidlu ċertu drawiet żiena nistgħu nevitawhom u innaqsu r-riskju ta' mart tal-qalb fil-familji Maltin. Fost oħrajn waqt din l-attività spikkat l-enfasi biex iktar persuni jinkitbu biex joffru l-organi tagħhom wara li jmutu. Marja Bonnici spjegatilna iktar dwar dan. Mela l-qagħda tal-istudenti tal-Mediċina qiegħda kull kampanja li qed ikollna bażikament qed tinforma l-pubbliku u tqassam ukoll applikazzjonijiet biex tkun tista' wara li l-persuna tmut ikollha tkun tista' tagħti l-organi. Di jeżisti Transplant Support Group ta' Malta, ġifieri tidħol fis-sajt www.transplantsupport.com.mt għal aktar informazzjoni tistgħu issibu kollox minn hemmhekk. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll il-Ministru tas-Saħħa, l-Anzjani u l-Kura fil-Komunità Joe Cassar li fid-diskors tiegħu saqaf fuq l-importanza tal-prevenzjoni. U qal li għandna nkunu kburin li l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa irreferi tas-sistema tas-saħħa f'pajjiżna bħala mudell dinji. Din il-ħidma favur il-prevenzjoni tal-mart se tkompli tidher b'mod ċar fil-ġimgħat li ġejjin meta se jitnieda s-servizz ta' screening għal kanċer tal-musrana, qal il-Ministru Cassar.